l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-Gvern Malti siġilla b'mod uffiċjali l-protezzjoni u l-ħarsien ambjentali ta' Ħondoq ir-Rummin issa bid-dikjarazzjoni li dan is-sit huwa legalment meqjus bħala żona speċjali ta' konservazzjoni mill-Awtorità Maltija għall-Ambjent u r-Riżorsi l-Era. Bekk issa qed jiġi protett minn kull żvilupp kif imwiet mill-Prim Ministru Roberta Bela nnifsu fl-aħħar xhur. Fl-istess proċess żewġ siti oħrajn f'Għawdex qed jiġu ddikjarati bħala żoni speċjali ta' konservazzjoni. Dawn huma l-qortin ta' Isopu u l-ġebla tal-Fessej li permezz ta' notifika li l-Gvern se joħroġ din il-ġimgħa se jgawdu minn ħarsien ambjentali minħabba rikezzi naturali u ġeoloġiċi tagħhom. F'Malta xrob Laġin ukoll se jgawdi mill-istess protezzjoni. Ħabbru dan il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli u l-Ministru għall-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri flimkien mal-Kap Eżekuttiv tal-ERA Kevin Merċieqa u s-Sindku tal-Qala Pawlu Buttigieg f'konferenza tal-aħbarijiet l-erba' filgħodu f'Ħondoq. Gvern Laburista introduċa din il-protezzjoni massima wara li fl-2006 gvern preċedenti nazzjonalista kien daħħal l-art ta' Ħondoq għall-iżvilupp fil-pjani lokali ta' dak iż-żmien. Din il-protezzjoni issa tfisser li attivitajiet f'din iż-żona huma suġġetti għal screening jew studji ambjentali aktar rigorużi minn siti oħrajn li jinsabu f'żoni barra mill-iżvilupp fejn jinstab li se jkun hemm impatt negattiv fuq il-biodiversità tal-inħawi. L-attività ma tkunx tista' ssir jekk l-ewwel ma jiġux eliminati dawn il-konsegwenzi. Il-Ministru Mirjam Dalli spjegat kif permezz ta' dan il-Gvern qed jipproteġi ambjentalment id-daqs ta' 120 ground tal-futbol jew ftit akbar minn daqs tal-Belt Valletta kollha kemm hi. Din id-deċiżjoni li ħadna bil-artijiet li identifikajna sew f'Għawdex u anki f'Malta jfisser li identifikajna 850,000 metru kwadru ta' art addizzjonali li issa ser ikunu qegħdin jingħataw fost l-ogħla protezzjoni ambjentali. Il-Ministru Clint Camilleri spjega kif il-pass li jmiss huwa l-afforestazzjoni ta' Ħondoq ir-Rummin. Dan ikomplu wkoll ma l-istess passi li propju qiegħda tieħu l-Awtorità tal-Ippjanar fejn għaddej fil-proċess u wasal fir-qrib ta' tmiem tiegħu sabiex din iż-żona tkun waħda designated għall-afforestazzjoni tkun qiegħda teskludi kull tip ta' żvilupp propju hawnhekk. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv tal-ERA Kevin Merċieqa spjega kif issa se jkun qed jitfassal pjan ta' konservazzjoni filwaqt li saħaq kif terz tal-art kollha f'Malta u Għawdex issa hija protetta taħt diversi regolamenti ambjentali. Dawn ser iżidu ma l-ammont ta' siti protetti li għandna f'Malta li bejn wieħed u ieħor għandna kważi 30% tat-territorju li diġà huwa protett. Meta ikollna dat tip ta' siti protetti iridu jsiru għalihom ukoll miżuri ta' konservazzjoni, miżuri mfassla speċifikament għal post u wara konsultazzjoni mal-stakeholders importanti kollha. Merċieqa żied jgħid li l-baħar ta' madwar Ħondoq diġà huwa protett bħala żona marittima ta' protezzjoni. Fil-fatt 35.5% tal-ibħra Maltin huma protetti minħabba l-importanza ambjentali tagħhom. Is-Sindku tal-Qala Pawlu Buttigieg esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal dan il-pass filwaqt li ringrazzja lill Prim Ministru Roberta Bela u lill-awtoritajiet kollha konċernati. Ħondoq fl-aħħar jieħu l-istatus li jixraqlu. Dan l-istatus ta' SCA huwa xi ħaġa kbira Special Area for Conservation għax Ħondoq qatt ma kellu jkun fidejn l-iżviluppaturi iżda fidejn il-poplu tal-Qala. Dak l-iskop tagħna kien u mill-leaders ser jiġi dawlat. Sa dan it-tant permezz ta' dan il-Gvern żamm kelmtu kif wettaq l-implementazzjoni ta' miżura numru 317 fil-Manifest Laburista Malta flimkien biex Ħondoq jibqa' ħieles u mhux mittiefes kif tassew jixraqlu.